Ġie firmat ftehim fuq medda ta' sentejn li permezz tiegħu persuni b'diżabilità severa se jkunu jistgħu igawdu mill-benefiċċji ta' programm li jwassal għall-Special Olympics. Dan il-programm joffri taħriġ professjonali u speċjalizzat f'diversi dixxilpini sportivi u ġie firmat bejn l-Aġenzija Support u Special Olympics. L-Aġenzija mistennija tkompli taħdem mill-qrib ma' Special Olympics Malta fl-organizzazzjoni ta' tournaments kull sena waqt li tidentifika impjegati biex jattendu programmi ta' taħriġ organizzati minn Special Olympics Malta. L-Aġenzija se tipprovdi wkoll faċilitajiet ta' ċentri ta' matul il-jum li jkunu jistgħu jintużaw minn Special Olympics Malta għal fini ta' taħriġ f'ħinijiet wara s-sigħat normali tal-operat taċ-ċentri. Il-President ta' Special Olympics Malta Lidja Qabela irrimarkat li din il-ħidma konġunta se taraf aktar l-abiltajiet ta' kulħadd bi prinċipji ċari favur l-inklusività. Permezz ta' din il-kollaborazzjoni se nkunu qegħdin nagħtu wkoll taħriġ professjonali lil ġenituri u anke l-kuraturi legali tal-atleti tagħna. L-isport huwa wieħed mill-katini importanti favur l-inklusività u se naraw li permezz ta' din il-kollaborazzjoni se nkunu qegħdin naħdmu biex noħorġu l-abbiltajiet kollha tal-atleti tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, Oliver Xikluna, qal li din il-kollaborazzjoni isserraħ fuq żewġ pilastri. Tinkomplu nsaħħu il-parteċipazzjoni flimkien ma' Special Olympics Malta li dawn jiġu fiċ-ċentri tagħna ta' matul il-jum u anki jagħtu taħriġ lil persuni li jattendu daw iċ-ċentri. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli irrimarkat li dan il-ftehim juri l-ħidma kontinwa tal-Gvern biex tkompli tissaħħaħ l-inklużjoni permezz tal-isport. Minagħtaha direttur ta' Special Olympics Malta Anna Kalleja qalet li b'dan il-ftehim se tintlaħaq faxxa akbar ta' persuni b'diżabilità biex ikunu jistgħu jitħarġu f'attivitajiet sportivi differenti.